Il-Viżjoni 2050 għandha bżonn strateġija malajr. Dan sabiex din il-viżjoni ma tibqax biss dokument. Hekk sostna Kevin Borch, id-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers, waqt il-programm Net Life fejn kienet jiddiskuti kemm il-pre-budget document tal-employers kif ukoll id-direzzjoni li pajjiżna għandu jieħu. Għadha għaddejja xi konsultazzjoni pubblika fuq il-viżjoni u naħseb illi il-viżjoni għalmenu jiena ma rajtx xi viżjoni xi dokument finalizzat tiegħu da. Kevin Borch tenna li din il-viżjoni għadha mhix finalizzata u għalhekk sostna li dan il-budget għandu jkun l-ewwel pass sabiex din il-viżjoni verament ikollha strateġija u ma tibqax fl-arja. Dan il-budget ikun kważi l-ewwel pass lejn dik il-viżjoni. L-ewwel pass semmejtlek l-economic transformation. Jiġifieri li f'dan il-budget l-istess forsi enfasi li jingħata kif qatt inti kif qed nistennew budget soċjali jew għall-interessi tal-familji, jkun hemm enfasi kważi ugwali għall-intrapriżi tagħna biex jingħataw l-inċentiv u l-ispazju biex jinvestu fit-teknoloġija, fl-automation, f'dak kollu li jista' jgħinhom ikunu iktar produttivi. Waqt li kienet jippreżenta l-pre-budget document tal-Malta Employers wastqar li hemm bżonn bidla radikali fis-sistema edukattiva. Għandu jkun hemm trasformazzjoni li tiġi anka fuq il-livell tal-edukaturi, għandu jkun hemm biżżejjed motivazzjoni u inkoraġġament biex ikonna l-aħjar edukaturi, mhux għax m'għandniex, imma ovvjament hemmhekk huwa kritiku li dejjem ikun hemm. Kevin Borch spjega li s-settur privat m'għandux jikkompeti mas-settur pubbliku għar-riżorsi umani. Biex naraw il-long term, iktar ma tikber il-popolazzjoni Maltija bl-immigrazzjoni, hija serja għaliex ovvjament irid jikber is-settur pubbliku kif qatt inti jkollna bżonn iktar tobba, nurses, pulizija, teachers, minn kollox. Kevin Borch tkellem ukoll dwar l-importanza li l-miżuri iffukati biex jindirizzaw il-fertilità ta' pajjiżna ma jpoġġux pressjoni biss fuq faxxa waħda tas-soċjetà.